Nibda. Wara nofsin tajjeb, merħba bikom, grazzi tal-li naqattu mana u tal-li u koll il-biraħ kontu mana għalli għamilna bi preparazzjoni għallum. Il-parteċipazzjoni ta'kom u l-kollaborazzjoni ta'kom huma tant importanti sabiex dan il-proċess jimxi sewa. Kif intom tafu, issa ħantellaw il-polza tal-daw il-15 l-applikanta, daw il-15 il-tifel li intom tixtiequ li jmorru St. Francis Birkirkara, pero kif tafu m'għandniex post għal kulħadd ġewwa Birkirkara. Ġewwa Birkirkara għandna 10 postijiet, pero mbagħad għandna 6 postijiet oħra ġewwa l-imsida u mbagħad għandna 26 post ieħor ġewwa Kospikwa tajjeb. Għalhekk f'dan l-ewwel parti ta' dan il-proċess issa se ntellaw il-polza ta' dawn il-15 il-tifel u mbagħad wara fin-nofsija inċemplulkom u wara wieħed wara l-ieħor tagħmlu l-għażla tagħkom tajjeb. Nibdew din il-laqgħa tagħna flimkien billi nagħmlu talba ċkejkna flimkien. F'isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispiritu Santu, amen. Qegħdin fil-żmien tal-Avvent nippreparaw għall-miġja ta' Ġesu u nixtieq li nitolbu lil Sitna Marija u San Giuseppe biex jieħdu ħsiebna bħalma ħadu ħsieb il-bambin Ġesu u nuħ fil-trobbija tiegħu anke sakemm huwa kiber u għamel xogħol il-missjoni ta' missieru. Nitolbu lil Sitna Marija bit-talba li l-koll aħna nafu li ta' spiss nitolbuha biha, nitolbu flimkien. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkenti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija, u malla tlapalina b'tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Ġesu, Giuseppi, Marija itolbu għalina f'isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispiritu Santu, amen. Nintroduċikom mal-kollegi li għandi miegħi hawnhekk tal-uffiċċju ta' dħul fl-iskejjel tal-Knisja fuq naħa minnhom għandi l-Miss Joseph Hammenborn li nistidilha biex tibda tiftaħ il-kaxxa li fiha għandna il-ballots ta' daw it-tfal, tajjeb u wieħed tkun li ħattella il-ballots waħda. Kif tafu s-soltu intom kontu tkunu preżenti magħna, ma minħabba s-sitwazzjoni tal-Covid dan ma kienx possibbli. Però intom ħataqraw miegħi prattikament fl-istess ħin il-ballot li ħatitla tajjeb. Minħal oħra għandi lill-Miss Annalise Vella li twaħħal il-karti li bin-numru li intom tkunu għażilna. Mbagħad għandna lill-Miss Cynthia Kassar li tirreġistra kollox fuq il-database tal-computer sabiex aħna mbagħad ikollna noħorġu l-listi skont il-għażla, skont il-rank-order, skont ir-riżultat tal-polza. Nirringrazzja wkoll il-Media Center li qed jagħmlu din it-trasmissjoni. Din it-trasmissjoni qiegħda ssir mill-refitorju tant sabiħ, mis-sala tant sabiħa tal-Kurja tal-Arċisqofu. Nirringrazzja wkoll il-kollaboraturi li għandna fil-Kurja tal-Arċisqofu, Monsignor Arċisqof li tagħna l-permess mhux biss li nużaw is-sala imma tas-support kollu li nsibu. Issa nistgħu nagħtu bidu billi ntellaw l-ewwel polza u naraw l-xorti ta' min sa tkun li ħajkun l-ewwel wieħed li jkun jista' jagħżel waħda minn daw it-tliet skejjel. Mela l-ewwel wieħed huwa in-number 162 huwa Borċ Zek. In-number 2 mbagħad għandna lil 129 Ċantar Luka. Mbagħad għandna wkoll il-159 għandna Xikluna Mattias. Ta' warajh huwa il-number 83 u għandna lil Fig Miles. Ta' warajh huwa number 180 għandna l-Ġord Damajna Kane. 97 għandna lil Mallija Xikluna Mattias. Il-175 huwa Gat Jaden. Il-193 għandna il-Christensen Kai Bekasgard. Ta' warajh għandna lil-88 għandna il-Venezjani Paolo.
Mbagħad għandna lil 111 Armani Robertson John. U ta' waraj huwa number 125 Zammit Montebello Jean. Waraj ħanna wkoll il-number 99 għandna l-Bonavia Miguel. Bonavia Miguel 99. Bat għandna l-number 200 Aġus Benjamin Aġus. Wara Benjamin għandna l-number 132 il-Sammut Dave Peter. 132 Sammut Dave Peter. Wara dak għandna l-number 93 93 għandna l-Jake Sammut. Il-Jake Sammut, il-number 93. Dik kienet il-polza li kellna ta' dawn il-15 l-applikant. Sa nerġa' naqrom kollha u tkunu tistgħu tarawhom anke fuq l-screens tagħkom. Wara li nlesti din il-biċċa xogħol, nifqu ftit mit-trasmissjoni ħalli aħna mmorru nippreparaw il-lista skont dan ir-riżultat tal-polza u nkunu nistgħu nerġgħu ninaqdu magħkom inċemplulkom u tagħmlu l-għażla tagħkom. Mela ħanerġa' naqra r-riżultat tal-polza u l-ewwel wieħed għandna lil Borch Zak. It-tieni post għandna lil Luca Chantar. Fit-tielet post għandna lil Mattias Xikluna. Fil-raba post għandna lil Miles Fig. Fil-ħames post għandna lil Kane Ġordamajna. Fis-sitt post għandna lil Malija Xikluna Mattias. Fis-seba post għandna lil Gat Jaden. Fis-seba post dak kien is-seba post ta' Gat Jaden. Fit-tmien post għandna lil Christensen Kai Bekasgard. Fid-disa post għandna lil Paolo Veneziani. Fl-10 post għandna lil Armani Robertson John. Fil-11 post għandna lil Zammit Montebello Jean. Fit-12 post għandna lil Bonavia Miguel. U fil-13 il-post għandna lil Benjamin Aġus. Fl-14 il-post għandna lil Sammut Dave Peter u fil-15 il-post għandna lil Jake Sammut. Jake Sammut. Dawk kienu l-15 il-parteċipant li ħadu sehem f'din il-polza. Għanna il-rank order sa nifqu minn din it-trasmissjoni biex aħna nippreparaw il-karti li jmiss biex intom tkunu tistgħu tagħmlu l-għażla u nirreġistraw l-għażla tagħkom fuqhom. Tajjeb, għalhekk issa nsellmulkom niltaqgħu magħkom fin-nofsija. Grazzi tal-attenzjoni tagħkom.